jikkonferma li weħel fil-mistoqsijiet. Ma qed jipprovdi l-ebda soluzzjoni għal dak li qed jħossu u dak li għaddej minnu bħalissa il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Kienet din ir-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat għad-diskors tal-Prim Ministru fil-Parlament dwar il-budget. Waqt il-programm TX, Joseph Muscat semma l-proġett ta' Smart City u spjega kif kienet jistenna kelma ta' kuraġġ mingħand Lorenz Gonzi e kif il-proġett waqa' lura u l-eluf ta' impjiegi mwiegħda ma nħolqux. Dwar iż-żieda ta' 500 euro l-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Prim Ministru qiegħed jiżbalja hekk kif reġa' tilef ċans ieħor li jagħti lura l-flus li ħadu u l-bqija tal-Kabinett. Joseph Muscat reġa' tenna l-weda tiegħu li gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma l kulħadd. Għandna soluzzjonijiet differenti li permezz tagħhom nistgħu nraħsu l-kontijiet b'mod realistiku u sostenibbli għal Joseph Muscat. Aħna rridu inneħħu id-dipendenza ta' pajjiżna, ma rridux li pajjiżna jibqa' skjav tal-prezzijiet internazzjonali taż-żejt. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li 3 oqsma li kien jindirizza fil-baġit tas-sena d-dieħla huma l-enerġija, il-pensjonijiet u s-saħħa. Teżisti nuqqas ta' politika koerenti fil-qasam tal-enerġija għal Joseph Muscat. Dwar il-pensjonijiet, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li s-soluzzjoni hi li tkabbar is-suq tax-xogħol u l-parteċipazzjoni tan-nisa. B'referenza diretta lejn is-sistema tas-saħħa f'pajjiżna, Joseph Muscat qal li l-riforma tan-ġustizzja hija li wieħed ikun imġija li ħallas biex jirċievi l-kura li huwa intitolat għaliha bla ħlas. Tam jgħid li f'pajjiżna jeħtieġ li jkun hawn il-mobilità soċjali bil-għan li kull wieħed u waħda minna f'pajjiżna jimxi l-qudiem. L-ewwel 4 xhur mill-introduzzjoni tas-servizz ta' trasport pubbliku provdut mill-Arriva kienu karatterizzati minn ilmenti kontinwi, partikolarment dwar dewmien u nuqqas ta' servizz adekwat. Minn tarif moti fil-Parlament mill-Ministru Austin Gatti jirriżulta li l-kumpanija Arriva kienet immultata biss ftit aktar minn 2000 euro. B'kollox dawn il-multi nataw għalt minn nuqqasijiet li l-ebda waħda minnhom hija relatata ma' dewmien żejjed. Fl-ewwel 4 xhur l-Arriva weħlu 5 ċitazzjonijiet ta' 50 euro l-waħda għaliex ix-xuffiera kienu qed jużaw il-mobile. Ċitazzjoni waħda ta' 250 euro relatata ma' fullar fil-karozza tal-linja u oħra relatata mal-uniformi ta' 25 euro. In-nuqqas ta' informazzjoni adekwata waslet biex l-Arriva teħels iċ-ċitazzjonijiet ta' 100 euro l-waħda. Żewġ kontravenzjonijiet oħra għaliex il-karozzi tal-linja kienu ta' ostakolu, oħra ta' parkeġġar ħażin, nuqqas ta' first aid box u nuqqas ta' fire extinguisher. Il-power station li proponiet il-kumpanija Norveġiża Sarga sena u nofsilu l-gvern kienet ser twassal għal kontijiet irħas u tnaqqis drastiku fl-emissjonijiet. Iżda l-Prim Ministru rifjuta din l-offerta. F'intervista fil-programm Reporter il-kap eżekuttiv tal-kumpanija qal li din it-teknoloġija nadifa kienet tnaqqas il-kontijiet bin-nofs. Sargas hija kumpanija Norveġiża li tispeċjalizza f'impjanti b'teknoloġija nadifa ħafna, tant li dawn l-impjanti ma jiġġeneraw l-ebda emissjonijiet fl-arja. F'intervista mal-editur tal-ġurnal Malta Today Xavier Balzan, il-kap eżekuttiv Henrik Fleischer qal li b'dan l-impjant il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma jorħsu bin-nofs. Impjanti simili saru fl-Istati Uniti u bħalissa qed ikunu pjantati li jsiru fil-Lvant nofsani. Madankollu meta din il-proposta li biha l-kontijiet tad-dawlu l-ilma jorħsu bin-nofs tpoġġiet fuq il-mejda tad-diskussjoni, il-Prim Ministru irrifjuta. It-tnejn filgħaxija għal ħabta tad-9 grupp ta' ġellieta minn Miżurata daħlu f'Palm City fi Tripli biex juru li huma kellhom il-kontroll. Immedjata kienet ir-reazzjoni tal-ġellieda tal-Kunsill Transitorju Libjan li konfrontaw lil dawn il-ġellieda. Il-General Manager ta' Palm City Melvin Bonnici qal li fl-ebda ħin ma kien hemm teddid fil-konfront ta' residenti jew il-ħaddiema f'Palm City. Fil-ġlied bejn il-Brigata ta' Miżurata u Benghazi indarbu ħafif 4 persuni. Kienet l-amministrazzjoni ta' Palm City stess li ċemplet lill-Brigata ta' Tripli biex tintervjeni wara li kienu daħlu l-ġellieda minn Miżurata. Hekk kif semgħu li kienet fi triq tal-Brigata ta' Tripli l-ġellieda minn Miżurata telqu minn fuq il-post, iżda qabel kienu sparati xi tiri fid-direzzjoni ta' xulxin. Il-Kunsill Transitorju Libjan poġġa numru ta' soldati biex jissorveljaw sew Palm City waqt li qed ikunu eżaminati l-filmati billan li jkunu arrestati il-ġellieda minn Miżurata.
Min stħarriġ li sar mill-MUMN irriżulta li 73% tal-infermiera u l-qwiebel mhumiex sodisfatti bil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. 97% jħossu li l-infermiera u l-qwiebel f'pajjiżna qed jaqgħu lura f'dak li għandu x'jaqsam mal-progress tal-karriera u opportunitajiet. 65% qalu li jħossuhom li ma jistgħux javvanzaw biżżejjed fil-karriera minħabba pożizzjonijiet li jsiru fuqhom. Waqt li 66% qalu li meta jkunu xogħol ma jkunx hemm biżżejjed infermiera. Huma statistiċi vera preokkupanti u turi il-problemi kbar li qed jiffaċċjaw l-infermiera fil-qasam tas-saħħa. Illum biżżejjed ngħidu il-fatt li għandna problema kbira ta' sodot, dawk il-problemi ta' sodot sfortunatament mhux qed jaffettxhom il-Ministru jew kellha Diviżjoni tas-Saħħa huma msejken l-infermiera. Fil-preżenza tal-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar, il-President tal-MUMN appella biex il-problemi ta' nuqqas ta' sodot u fullar fid-Dipartiment tal-Emerġenza f'Monte Carmeli u fil-Ward tal-Maternità jissolvew minnu fih. Dawn il-problemi għal Pawlu Paċ qed itelfu lill-infermiera u l-qwiebel milli jagħmlu xogħolhom. Kritika li ġiet injorata mill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar li meta tkellem ma semma xejn dwar dawn il-problemi. Il-kellim ewlenija laburista tas-saħħa Mary Louise Colejro Preka qalet li dawn ir-riżultati jindikaw l-isfidi kbar f'dan il-qasam li għandhom jiġu affaċċjati. Il-Partit Laburista jemmen li hemm ħtieġa ta' Human Resources Strategy fis-servizzi tas-saħħa. Wan biex fuq naħa nassiguraw li l-infermiera ikunu qed jieħdu sodisfazzjon mix-xogħol li qegħdin jagħmlu jingħataw id-dinjità u r-rispett, imma wkoll biex il-kwalità tas-servizz li jkunu qegħdin jagħtu permezz tas-sodisfazzjon li jkollhom iżommu l-pazjent fiċ-ċentru tagħhom.